F'intervista fil-programm la agenda li nospiteri għajt li mill-miżura li l-gvern ħabbar fl inkamteks tax se jgawdu bis mal l-55.000 persuna waqt li mal l-mittel mu ma se jihdu xejn. il proponi li jolqot tajjeb li l-55.000 persuna. U l-komplement, mimma jħallas taċċa, se jihdu, mu xejn. U għalek li l-maġoranza tal-familji Maltin muma xejn minn dan il-budget. li Spiteri li kim ministru tal-finanzi u għata l-opinjoni li da budget tal-elezzjoni. Iżit li jemmen li dan il-budget għati ħej għal-elezzjoni ġenerali li jmiss li fik li jmu fil fi zmina. Madan kollu għalli bil-mot li biħfassa li budget il-ministru tal-finanzi għalla spazju biex jekk ikun irrit il-prim-ministru sanad diħla la ġenerali. Alek li Spiteri piteri il-budget bħal eżerċizzju politiku. Jajt li l-budget u għamim li previzjonijiet ottimisti zzejiet. U għaw kol budget ni esmin vizjoni fit-tul u li ma jindirizzax il-problemi soċjali tal-pajis. Dawk li ma ta' xtaċi. għax ma jqalawġ bizzejiet biex ma jħarsu taċi. Ma sajkunu ħadu xejt. This is politics. Dina politika u politika għazina. Il-għvern ija Il Illi daw il-nis ma